Kemm jidher tajjeb dak emme. Illum is-Sibt u emme se jmur Għawdex mal-familja tiegħu. Emme kuntent ħafna għax din l-ewwel darba li se jmur Għawdex. Kollox lest? Tlaqna? Tlaqna! Se ddum id-duru taqgħod, se tistordini ta'. Mhux aħjar tħares ftit taħtek ħatara kemm hemm affarijiet sbieħ. U jien noqgħod nagħmilha ta' gwida u nispjegalek ftit. Ħaj ma kemm mqarqax dan iċkejken. Int hekk tagħmel? Mela nsejt meta tlaqt tiġri waħdek u ntlift? Ara fejn wasalna emme. Dik il-Knisja tal-Mellieħa. Kemm kbira. U hemm taħt. Qed tara? Dik il-bajja tal-Mellieħa ngħidula l-Għadira. Waħda mill-isbaħ bajjiet ta' Malta u Għawdex. U ara hemm kemm hemm masafar kbar fir-riserva naturali. Ara dik il-bajja kemm hi sabiħa. Jgħidula bejn il-kmiemen, jiġifieri bejn Kemmuna u Kemunett. Le, emme, mhux se ninżlu Kemmuna, aħna se mmorru faċċata. Se mmorru f'bajja ħelwa jisimha Ħondo ir-Rummien. Iva, dak Għawdex. Daqt wasalna? Iva tista' tilab basta fejn jarawk il-mama u l-papa. Kemm hemm gawwi! Tmurx ħdejh emme għax jistordik iduru jaqgħad. U ara, dik l-istilla ħamra tal-baħar b'5 saqajn. Kemm hi sabiħa hux emme. Dawk taf x'inhuma emme. Dawk grottli, tip ta' granċi. Hawnhekk hawn ħafna grottli għax dan l-ambjent naturali tagħhom. Dawk qishom qed jisfnu. Tridx nersqu iktar qrib. Oj, leja ħasra titilqux. Dan emme Merill. U mhux se jagħmlilkom ħsara. Emme jrid isir ħabib tagħkom. Xejn iktar. Tridu ssiru ħbieb tiegħu. Iridu jsiru ħbieb tiegħek emme u qed tara? Xi ħlew! Qed jitalmu jisfnu. Tgħid x'sifna hi dik. Qisha xi sifna tal-grottli. Kemm huma simpatiċi ħej. Trid noqogħdu narawhom ftit. Tidher sabiħa ħafna din iż-żifna emme. Bravi! Kemm tafu tisfnu! Naħseb li aħjar issellmilhom issa ċkejken. Il-mama u l-papa qed isejħulek. Grazzi ħbieb, nerġgħu niġu Għawdex, m'għandumux. Kemm kienet ġurnata sabiħa llum. Kemm ħadna gost ċkejken. Jien naħseb li l-iktar li ħadd gost nara kienet iż-żifna tal-grottli. U int emme. Tridx ngħidlek x'nagħmlu. Tridx ngħidu lil Elle, Lulu u sħabna l-oħra biex nivvintaw żifna bħal tal-grottli imma tkun żifna tal-asafar. Anzi aħna mhux nisfnu biss kieku, nisfnu u nkantaw ukoll.